L-okkażjoni tal-1000 ħarġa tar-rivista Djoċesana l-Ħajja Fawdex, l-1000 ħarġa tagħha li jġib li 1000 tifkira illi nista' ngħid li parti kbira minn ħajti kellha rabta ma' din ir-rivista. Niftakarni meta kont daqsxejn ta' tfajjel żgħir fil-fond ta' missieri fix-xara. In-nies kienu jġibu dawk l-affarijiet il-karti, il-magazzins, rivisti, jinjam u ħatab illi ma kienx ikollhom bżonn u ġibuhom għall-ħruq. U meta kont nara xi kaxxa rivisti, kont infittex illi nara hemm xi kopja tal-Ħajja Fawdex. Anke fiċ-ċentru tal-vokazzjonijiet fix-xara kellna xkaffa li fiha kien ikun hemm il-rivisti bil-Malti ħalli aħna nidraw ukoll nsiru mitħla tar-rivista. U fost l-oħrajn kien ikun hemm il-Ħajja Fawdex u li ftakarna bħala batini s-sibt flaxija u l-ħadd flaxija nqalbu fir-rivista naraw il-ħajja fid-djoċesi, artikli oħra ta' interess storiku u reliġjuż marbutin mad-djoċesi tagħna. Meta dħalt is-seminarju, aħna s-seminaristi konna nkunu mqasma fuq xogħlijiet diversi biex nakkwistaw esperjenzi diversi. U l-ewwel impenn tiegħi fis-seminarju maġġuri kien propju li darba fix-xahar niltaqa' mal-isqof Nikol Giuseppe Kawki biex flimkien miegħu insawru ir-rubrika Il-ħajja fid-djoċesi li kienet tidher fil-rivista. Dan kien mezzalija biex inkun naf x'inhu għaddej fid-djoċesi, kien mezzalija biex ukoll anke nkun naf iktar mill-qrib lill-isqof Kawki li ngħidha kif għallimna ħafna. Imbagħad iktar il-qudiem dħalt fil-bord tal-Ħajja Fawdex u kont responsabbli wkoll mill-pubblikazzjoni tar-rivista l-Ħajja Fawdex qed nitkellem fis-snin disejnijiet. U minn dakinhar il-qudiem nista' ngħid li kelli kuntatt kontinwu ma' din ir-rivista u dirett għaliex kont responsabbli mill-pubblikazzjoni tagħha, kont ninżel sekwit l-Imperial Gozo Press biex inkun nista' nitkellem ma' Duna Killi, Kawki, ma' Karmenu Mizzi, ma' Toni Bezzina, ma' Leli Buttigieg u tant oħrajn li kienu jaħdmu fil-setting u fil-pubblikar tar-rivista Djoċesana. Lejn il-bidu ta' snin disejnijiet għamilna qabża ħafna l-qoddim għaliex il-faċċata tal-rivista Djoċesana bdiet toħroġ bil-kulur illi dakinhar għalina kienet xi ħaġa kbira. Konna bdejna billi ġibna il-faċċata ta' kull knisja parrokjali f'Għawdex, imbagħad xeni minn Għawdex li konna nġibuhom mir-rivista tal-Linja Nazzjonali tagħna l-Ermolta, niftakar kont nitlalihom il-Belt Valletta. U imbagħad fis-sena 2000 meta jiena kont ġejt lura minn Malta u l-isqof Kawki talabni nerġa' nibda nieħu ħsieb il-pubblikazzjoni tar-rivista, mis-sena 2000 bdejna noħorġu b'qi standard ta' A4 kif nafuh teknikament. Imbagħad minn dakinhar il-qudiem meta l-isqof Kawki li ħatarni bħala direttur tal-Istamperja Djoċesana Gozo Press, jiena flimkien mal-Mibki Dun Anton Sultana ikkollaborajna ħafna flimkien fil-pubblikazzjoni tar-rivista, jiena bħala direttur tal-Istamperja minn dik li hija teknika ta' stampa kif ukoll Dun Anton mill-pubblikazzjoni. Għalina meta kont il-Gozo Press, ir-rivista li minn dejjem inħadmet f'din l-istamperija sa minn meta twaqfet mill-1956 l-istamperija, din ir-rivista kienet tiġi dejjem ippubblikata fl-istamperja tal-Knisja, dakinhar kienet magħrufa bħala l-Orphans Press. Imbagħad meta jiena ma bqajtx iktar id-direttur tal-istamperja, xorta waħda l-imħabba tiegħi bqgħet lejn din ir-rivista ngħidha kif inhi li l-ewwel ħaġa li nagħmel meta nirċevija inqallibha u nara x'artikli ta' interess fiha, nara l-mod ta' kif inhi mqasma, id-design tagħha u minn hawnhekk nifraħ u nawgura lil din ir-rivista li tkompli tagħmel ħafna ġid ħolqa għall-Awċin, l-unika vuċi tal-Awċin bħala gżira Awċija kif ukoll il-vuċi u l-leħen tal-Knisja f'Għawdex. Nagħmel l-appell tiegħi lil ħafna li forsi għadhom qatt ma ġew f'kuntatt dirett ma' din ir-rivista jew forsi qatt ma semgħu din ir-rivista, għamlu l-impenn tagħkom biex tkunu wkoll intom ukoll parti minn din il-familja sabiħa tal-Ħajja Fawdex.